F'konferenza tal-aħbarijiet minn Joe Mizzi u Ian Borch, il-Ministru Mizzi jiddiskrimina mal-ġurnalist ta' Net News billi jwieġeb mistoqsijiet ta' ġurnalisti oħrajn iżda jirrifjuta li jwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti ta' Net News. Dilek speċikament, se nirrispondik, tini bil-miktub nirrispondi kollox. Lilek biz, lilek għetnejlek, u paċenza, daqsek nirrispondi, kompli. Inti batti bil-miktub lilek u nirrispondi, għax inti jow tiħu żball, jow tikdeb, ma nafx tagħmel. Hu paċenza, għax nibżar tiħu żball, jow tikdeb, hu paċenza. Hu paċenza, batti bil-miktub within 48 hours nirrispondi kollox. Se nirrispondi kollox within 48 hours. Within 48 hours nirrispondi kollox. Ma li jiena biex konċeb biex ma tuħuż. Le, jiena tnejlek biex ma tuħuż ballinti u ma tikdibx, ibatom li bil-miktub rispondi. Rispondi tajtiek, għala, biex ma tuħuż ballinti u ma tikdibx, iktab il-miktub rispondi. Min emissu, jiena naf li intom jew tikdbu, jew intom tamlu żballi. Allura jiena biex li inħaffiflek is-servizz u ntik l-affarijiet preċiż biex inti ma tuħuż żball, biex ngħinek ma tuħuż żball jew ma tikdibx. Ibatti mill-miktub. Naf, imma li jek nispondik bil-miktub biex ma tuħu żballu ma tikdibx. Iġveri ma tafx Kompli, min emissu, naf. Bil-miktub ngħid. Ibatti bil-miktub ħalli ma tuħu żball. Wara li ġurnalisti oħrajn jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom bil-Ministru Joe Mizzi wieġeb għal kull mistoqsija, il-ġurnalista Net News jerġa' jipprova jagħmel il-mistoqsija tiegħu. Terġa' ħoboċ ġed dispeċini tiġi teknika. Ma jistax ikun ġurnalisti. Jiena ma jistax kolli li tikbu u id-daqs skuża waħed. Jista' rispondi jom nobdej, ibgħathom bil-miktub. Mistoqsija waħda dwar din-iskema. Ħoboċ, pointejtu naqsek. Mhux pointejt, il-Ministru ma tistax tirrifjuta mistoqsija tiegħek. Biex nirrifjuta, ibgħathom li bil-miktub. Il-ġurnalisti oħra tlabtom ibgħatulek. Ħoboċ. Għandi inqas minn ġurnalisti oħrajn, ma tistax konferenza tal-aħbarijiet. Mistidna ġurnalisti ma tħux mistoqsija tal-ġurnalista. Jien, ħan rispondi kollox, ibgħathom li bil-miktub. Għal mistoqsija kif għamlu bil-miktub inti, bil-miktub biex ma tuħux bal. Bil-miktub biex ma tuħux bal. Daqsek, min emissu. Diskriminazzjoni bejn il-ġurnalisti. Dak inti għattejt. Ministru, jimporta tuġib li mistoqsija. Ibgħathom li bil-miktub rispondi. Nibatom l bil-miktub u l-oħrajn le. Għalfejn diskrimina mjaj, Ministru, Ħu paċenzja. jinxandin għal ġurnalisti oħrajn. Ħu paċenzja għal. Mux tuġib li tejli batom. Ibgħathom bil-miktub rispondi jomlu. Ministru, ma tistax ma taċċettax mistoqsija, jiddispjaċini. Dak x'nagħmel jien mhux affarijiet jekk nagħmel Ministru, ma tistax taċċettax. jien nagħmel xogħol kif suppost. Oħrajn u tiegħi le, Ħu paċenzja. u ġurnalisti oħrajn ħallejthom jistaqsu, Ministru, ma tistax tagħmel din. Taf li ma tistax tagħmel din, Ministru. Jiena les li nagħmel il-ment għaliex inti ma tistax ma taċċettax mistoqsija minn għandi u ġurnalisti oħrajn aċċettajt. Nista' jekk jogħġbok nagħmellek il-mistoqsija. Bil-miktub u rispondi. Mistoqsija sempliċi fuq l-iskema. Bil-miktub u rispondi. Ministru, ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet, tiddispjaċini. Di diskriminazzjoni fost il-ġurnalisti f'konferenza tal-aħbarijiet li access. Ministru, li saħħatik mistoqsija. Jekk jogħġbok. Għalfejn deċidejt li taċċetta mistoqsija ta' ġurnalisti oħrajn u tiegħi. Il-batom li bil-miktub rispondi within 48 hours. X'inhi raġuni li ma taċċettax mistoqsija tiegħi waqt press konferenza ġurnalisti oħrajn aċċettajt il-mistoqsija. Il-batom li bil-miktub rispondi within 48 hours. Qed tiddiskrimina fost il-ġurnalisti, Ministru. Il-Ministru Mizzi jitlaq il-barra fil-waqt li xi ħadd jitfi l-kamera ta' Net News. Batom bil-miktub rispondi jom nokkolla. Ministru, għalfejn qed tiddiskrimina. Xaħat fil-kamera, xaħat fil-kamera. Inti għatli għamni. Xaħat fil-kamera. Inti għatli Kamera lili. Daw, mhux affarijiet, ma jibux mistoqsija ta' ġurnalisti. Daw, x'affarijiet. Tmissolix il-kamera darbohra jek jużobkom ta' Grazzi.